Diversi uffiċjali pubbliċi ġew rikonoxxuti għal ħidma tagħhom waqt l-għeluq tal-ewwel edizzjoni tal-Public Service Expo f'ċerimonja li saret taħt il-patronċinju tal-President ta' Malta George Vella. Fil-fatt ingħataw 5 rikonoxximenti lil diversi uffiċjali pubbliċi kif bord imwaqqaf apposta rċieva kważi 300 nominazzjoni. Il-Best Green Initiative ingħata lill-Inġinier Ramon Tabone li ħadem fuq proġett li naqqas il-ħela ta' sħana mill-inġenji taċ-chillers tal-isptar. L-Information Management Unit tal-Ministeru għall-Politika Soċjali kien rikonoxxut bil-Best Digital Solution għall-iżvilupp tal-pjattaforma My Social Security. Il-tim tal-Pulizija fil-Komunità fil-Marsa ġew rikonoxxuti ta' diversi attivitajiet inklusivi permezz tal-Inclusion Award. Dan fil-waqt li l-Malta Food Agency ġiet rikonoxxuta bl-Inspiring Social Responsibility Award għat qasim ta' frott ħaxix u ħut frisk li Soup Kitchens u Food Banks. Fl-aħħar nett, il-proġett tas-sena ingħata lid-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva u l-Kura fil-Komunità għal proġett Dar Padova. Fiċ-ċerimonja l-Kap ta' Servizz Pubbliku Tony Sultana iddeskriva l-uffiċjal pubbliku bħala l-akbar riżorsa li għandu servizz pubbliku. Dan fil-waqt li qal kif okkażjonijiet bħal dawn jippremjaw il-motivazzjoni, l-innovazzjoni u s-sens ta' appartenza tal-uffiċjal. Intant fl-indirizz tiegħu il-President ta' Malta George Vella innota l-investiment teknoloġiku li sar turija ċara tal-mod dinamiku li s-servizz pubbliku qiegħed jevolvi biex jaqdi l-ħtiġijiet tas-soċjetà dinamika tal-lum. U dan li ċittadin Malti u għawċi jistenna servizz pubbliku li jkun motivat u iktar mill motivat anke li jkun ambizzjuż li jinvesti fada u fil-futur. Sinjuri nagħlaq billi nieħu l-okkażjoni biex inrott ħajr lil kull uffiċjal pubbliku tal-impenn tiegħu fil-livelli kollha